Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg der ċar li jinsab skomdu sostna li ma jridx jitkellem iżjed fuq David Take li ħarġu stejjer fuq u dwar ksur ta' regoli u ħlas pendenti ta' taxxa. It-tnejn filgħaxija meta l-ġurnalisti nġabru barra l-Parlament jistennewh biex isaqsuh, il-kap tal-Oppożizzjoni għamilha ċara li huwa ostaġġ tas-sitwazzjoni u ma jridx jikkummenta fuq Take. Imma sodisfatt bl-ispjegazzjoni anke l-fatt dak huma l-fatti li jirriżultaw li il-fatti li jirriżultaw li bħalissa mhux ħalli kummenti iktar fuqhom. Mistoqsi aktar fuq hekk mill-ġurnalista One News, Bernard Gregg lebbed ġewwa l-Parlament fejn kien aktar komdu biex ma jintlaħaqx mill-mistoqsijiet pertinenti tal-ġurnalisti. Konvenjenti ma tikkummenta. Grazzi ħafna nsellimlek. Il-ġurnalisti minn media differenti nġabru barra l-Parlament jistaqsu l-Gregg wara li ħadd ħarġa storji oħra dwar David Take fejn fuq kumpaniji oħra bl-isem Malta Shoppers Take ma ħallasx mal-550,000 euro vat lill-Istat. Il-ġurnalisti fil-fatt staqsew lil Bernard Gregg dwar l-ispjegazzjoni ta' Take fejn ammetta n-nuqqas tiegħu li għamel 10 snin sħaħ ma jippreżentax it-tax returns mal-awtoritajiet fil-waqt li ma ħallax il-vat. Għan-nuqqasijiet fiskali ta' Take mal-ġurnalisti barra l-Parlament inaqat il-ġurnalist esperjenza Xavier Balzan li nnota l-aġir ta' David Take li qal li se jibqa' deputat u saħansitra anki kandidat nazzjonalista u għalissa se jibqa' sospiż mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Fuq Twitter, wara li dak li għamel Take ġim sejjaħ bħala sospensjoni finta, Balzan staqsa fejn tidħol l-etika. Balzan innota li m'għandekx bżonn xi gazzetta jew li l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler jgħidulek biex ma tibqax membru parlamentari. Wara li Take ġie affaċċjat mill-medja barra l-Parlament, Balzan ikkummenta wkoll fuq Twitter u saħaq li ħaddieħor ħallas il-VAT, ħallas lill-impjegati tiegħu, onora l-obbligi tiegħu marbuta ma' self u anke daħħal it-tax returns. Dan b'referenza li jekk iridu noqogħdu fuq dak li qal Take mal-medja minn 4 obbligi u bħala bniedem rasu fuq onqu għamel wieħed biss. Qalbis li ħallas il-ħaddiema kif kellu l-obbligu li jagħmel tal-li ħadmulu iżda ma ħallax il-VAT dovuta u ma daħħalx it-tax returns. U dan kollu Bernard Gregg huwa bisħajt tal-kenna l-Take li meta kien ħareġ għall-kap sabu forċina u ta' spalla biex jitla flok Adrian Dalija. David Take wieġeb id-domandi tiegħu, jien għandi fiduċja li dak li qiegħed jgħid huwa allura minnu u aċċettabbli.